Is-sitwazzjoni ekonomika tal-Greċja u l-ftehim tal-waqfim mill-ġlied fl-Ukrajna iddominaw id-diskussjoni fis-summit informali bejn il-mexxejja Ewropej. Summit li ntemm tard il-ħamis bil-lejl. Fuq l-aġenda wkoll is-sitwazzjoni fil-Libja, bil-Prim Ministru Malti jenfasizza l-importanza li l-Unjoni Ewropea ma tagħtix il-ġenb lil konflitt f'dan il-pajjiż. Il-fatt li hemm rikonoxximent anke waqt il-laqgħa stess li l-Libja jekk ma tiġix ittakeljata tkun problema għall-Ewropa u għalhekk hemm rieda ġdida. Il-mexxejja Ewropej iddiskutew il-problemi ekonomiċi tal-Greċja iżda ma daħlu fl-ebda negozjati. Dwar dan, Joseph Muscat qal li wieħed għandu jagħti ċans lill-Ministri tal-Finanzi biex jekk ikun hemm lok ta' ftehim mal-Greċja dan isir. Madankollu reġa' sostna li flus il-Maltin għandhom jitħallsu lura. Jingħataw aktar nifs il-Griegi, jkun hemm ċertu mod ta' kif ma jkunx hemm ħafna pressjonijiet fuqhom biex ikunu verament vijabbli l-ekonomija Griega x'hekk jaqblilna aħna bħala Malta, bħala Ewropa, imma fl-aħħar mill-aħħar il-flussi ta' taxpayers Maltin iridu jiġu lura. Dwar il-ftehim tal-waqfim mill-ġlied fl-Ukrajna, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk qal li dan il-pass intlaqa u issa wieħed irid jara li jkun attwat. We give it cautious support. Words put down on paper must translate into real deeds. The ceasefire must be respected. If this does not happen, we will not hesitate to take the necessary steps. Il-terrorizmu wassal ukoll għal diskussjoni dwar il-libertà tal-moviment fl-Ewropa. Hemm fih dan ir-regoli ta' Schengen, ġifieri l-libertà tal-moviment, modi ta' kif wieħed jara li regoli koordinati jekk ikun hemm nies suspettużi, kategoriji b'ċertu profil suspettuż, wieħed ikun jista' jagħmel iċ-checks tiegħu minn pajjiż għal ieħor. Waqt is-summit il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker preżenta dokument dwar is-sitwazzjoni tal-Unjoni Ekonomika u Monetarja. Id-dokument jitkellem dwar l-idea ta' tibdil fil-politika ekonomika taż-żona euro.